Il-ħadd filgħodu il-korp tal-Pulizija sellem lill-membri tiegħu li matul is-snin mietu jew tilfu ħajjithom waqt il-qadi ta' dmirijietom. Fil-kappella ta' ċimiterju tal-Addolorata kienet iċċelebrata qudiesa mill-kappellan tal-korp Father Raymond Bonnici u li għalija attendew qatt ta' pulizija fosthom uffiċjali għolja mmexxija mill-Kummissarju Peter Paul Zammit. Din il-qudiesa hija waħda minn fost numru ta' attivitajiet li qed jittellgħu matul din il-ġimgħa biex ifakru il-199 sena mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija ta' Malta. Is-Surġent Maġġur Joe Borx jispjega s-sinifikat ta' din il-ġurnata. Bħal kull sena l-Pulizija tikkommemora il-ġurnata ta' twaqqif tagħha. Fil-fatt dis-sena il-Pulizija ta' Malta tagħlaq 199 sena. Kull sena tiġi hawnhekk f'dan il-post biex titlob u tagħmel iċ-ċelebrazzjoni fuq il-qabar tal-membri tal-korp. Wara il-qudiesa saret berik fuq il-qabar tal-korp tal-Pulizija fejn tqedu l-kol kuruni ta' fjuri minn numru ta' uffiċjali tal-Pulizija. L-attivitajiet jilqu l-qofol tagħhom nhar il-ġimgħa 12 ta' Lulju f'jum il-Pulizija fejn fil-Belt Valletta jkun hemm il-Gwardja tal-Unur u tiġi ċelebrata qudiesa solenni fil-Konkatedral ta' San Ġwan.